ħafna. Hemm bżonn immorru qudiem il-mulej ngħidulu mulej kif nitolbu fil-missierna eħlisna minn dan id-deni. Eħlisna minn dan id-deni. Kif nitolb il-Knisja titlob kuljum fuq kull wieħed waħda minna qabel tqarbin imqaddes wara l-missierna, eħlisna minn kull deni. U speċjali nitolbu l-ħelsien mid-deni li Satana iġib fil-ħajja tagħna. Iżda qudiem din il-karba eżistijaj, karba tant kbira, karba ħirġa mill-qalb, mill-profond ta' dil-lom, naraw li Ġesu jidinna l-Vanġelu iżda hu ma weġibix kelma. Kemm hija realtà jibsa eżistijaj. Meta inti titlob u tħoss li Alla ma jkellmekx lura. Meta inti titlob u tħoss li Alla lilek ma jweġibikx lura. Iżda hu ma weġibix kelma. Kristu jiskot xi drabi, kemm tal-biża' eżistijaj, ta' twerwir. Li inti tmur titlob quddiem Ġesu fl-Ewkaristija u tħoss skiet, vojt, ma tħoss xejn. Alla li ma jitkellimx, dan Alla li tkellem tant, isir Alla mutu qudiemek. Kemm hija esperjenza ibsa meta tkun omm u missier u tmur quddiem il-mulej tgħidlu mulej eħles il-libni mill-adulterju, l-binti mill-adulterju, l-libni l-binti mid-droga, mill-inganni li qegħdin fihom u donnu Alla jiskot u ma jagħmel xejn. Eżistijaj hija esperjenza ħanidilek normali tagħna l-insara li m'għandniex għalfejn nitħawdu li jiġu momenti meta Ġesu jiskot. Jiskot mhux biss fuq il-ħajja spiritwali tagħna, fuq il-ħajja tal-familja tagħna. Imma xi drabi meta l-mulej donnu jiskot anke fil-Knisja quddiem ir-realtajiet li l-Knisja tkun tgħaddi minnhom u ngħidulu mulej ma kif ippermettejt li l-Knisja tgħaddi minn dawn ċirkustanzi? Kif ippermettejt li ulit il-Knisja iwettqu dawn l-affarijiet? Momenti meta l-mulej jiskot eżistijaj quddiem l-istorja tal-umanità. Kif ippermettejt mulej Ġesu tant nies jiġu maqtula fi gwerer? Kif ippermettejt mulej tant lut jiġu maqtula fl-Olokawst li għaddew minnu fit-tieni gwerra dinjija? Kif tippermetti mulej Ġesu tant affarijiet fi żminijietna, diżastri naturali? Il-mulej jiskot. U fis-skitt ta' Alla eżistijaj aħna jistruġlina żewġ affarijiet. Meta Alla jiskot f'ħajtek inti tista' jew toħodha kontrih, tirribella, tibda tidej, toħodha kontra Alla, tissuppervja, tisħet il-Alla fil-ħajja tiegħek. Jew inkella inti tista' ġġib ruħek kif ġabet din il-mara. Però din il-mara li ħatibqa' soda fil-fidi mhux biss kellha taffronta skiet ta' Ġesu fil-ħajja tagħha u tinsewx di ma kinitx mara xi mara ludija li kellha xi fidi kbira fajnin il-lut hija mara pagana. Imma mhux biss kellha taffronta is-skiet ta' Ġesu, imma kellha taffronta anka l-attitudni ibsa tad-dixxipli ta' Ġesu. Li dawn id-dixxipli flok jagħmlu kuraġġ il din il-mara, le, daw imorru l-għand Ġesu jgħidulu eħles minna għax ġejja tajjat warajna. F'kelma waħda, jekk Kristu siket u s-sanaraw ir-raġunijiet tiegħu, dawn id-dixxipli ġew jaqgħu qumu minn din il-mara li kien jinteressom biss li din il-mara ma toqgħodx tiġri warajhom. Ma kienx interessom minn din il-mara, mill-bżonn tagħha, ma kienx interessom mid-batija ta' binta maħkuma mix-xitan. Ġesu ma jiskotx għax ma kienx jinteressaħ minn din il-mara. Għalfejn Ġesu jiskot naraw. Però żgur li l-apostli ma kienux jinteressom minn din il-mara. U tista' tkun sitwazzjoni tagħna eżistijaj, id-dixxipli ta' Ġesu li aħna rridu nimxu wara Ġesu, però ma jinteressanix mill-problemi ta' ħaddieħor. Ħaddieħor għandu bżonn jiġri warajna jekk aħna qegħdin niġru wara Ġesu, għaliex aħna l-go-between bejn in-nies u bejn Kristu. Però jista' jkun li aħna ma jinteressanix fil-Knisja minn ħaddieħor. Naf li qed ngħid kliem ibes, imma jista' jkun li din ir-realtà. Jista' jkun li aħna xi drabi fil-Knisja moħħna magħluqa. Jista' jkun xi drabi aħna fil-Knisja ma jinteressanix mill-problemi vera tan-nies. Aħna jinteressana li nkomplu nżidu d-Damask fil-Knisja, jinteressana li nkomplu nagħmlu l-festi kif iridu aħna, jinteressana li nkomplu norganizzaw attivitajiet li joġbulina li żommuna komdi, però ma jinteressanix li nxammru l-kmiem u nersqu lejn tant nies li huma l-bot minn Kristu li x-xitan qed jassarhom. Lil daw il-Ġesu ngħidulu mulej keċċihom lem għax daw qed jiġru warajna u dejquna. Daw m'għandniex bżonnhom.
Aħna mhux dan jinteressana mulej fil-Knisja. Aħna fil-Knisja jinteressana li nagħmlu l-kummedji. Fil-Knisja jinteressana li nagħmlu dak li rridu aħna. Fil-Knisja jinteressana li nkunu komdi aħna. Aħna ma rridux niċċaqalqu. Aħna rridu Ġesu li sena wara l-oħra nibqgħu norganizzaw l-istess affarijiet fil-parroċċi li huma mejta li ma jbdux jagħtu ħajja lill-poplu tal-Alla. Aħna interessana li ma rridux ngħinu s-saċerdoti biex jevanġelizzaw fil-Knisja tal-lum. Irridu nħallu kollox kif inhu. U jekk xi ħadd jipprova jċaqlaq xi ħaġa l-ġid l mulej aħna noħolqulu rebus għax aħna ma jinteressanix min-nies li mhumiex fil-Knisja. Aħna komdi kif aħna u rridu nħallu l-affarijiet kif huma. Eżistijej dan huwa l-gwaj tagħna fil-Knisja llum. Jekk mhux se niftħu għajnejna aħna nkunu bħal daw id-dixxipli ta' Ġesu illi fis-sitwazzjoni li Malta qiegħda fiha. Jekk iċ-ċensiment jurina illi nofs il-Maltin ma jirsqux lejn il-Knisja, in-nofs liħor x'qegħdin jagħmlu. In-nofs liħor x'qegħdin jagħmlu. Jekk se nkunu nies li kontinwament aħna ħanġibu b'dil-attitudni ma jinteressanix. Komdi kif aħna. Komdi kif aħna, ma rridu nagħmlu xejn. Inti mort il-qudies inti u tlaq klem, basta int. Ma nħossuwiex fil-verità fil-qalb tagħna li hemm nies li huma maħkuma mix-xitan li hemm bżonnhom il-Ġesu jiftħilhom għajnejhom u jħellishom u jfejjaqhom. Aħna le. Birdin, reqdin, mejtin. Fi Knisja li supposti hija ħajja. U mhux inkun negattiv maħbubin tiegħi. Qed nitkellem dan b'weġġa kbira f'qalbi. Qed nitkellem dan abbażi tal-Vanġilu tal-kelma tAlla. Għax ma jistax ikun li nibqgħu sejrin hekk fil-Knisja. Ma jistax inkunu nies li nimxu wara Ġesu ma jinteressanix minn ħadd ieħor li għadu ma skoprix il-Kristu u li għandu bżonn il-Kristu. Mhux kwistjoni eżistijaj li aħna nkunu nies ġast li nikkundannaw il-ħażen li hawn fid-dinja. Mhix kwistjoni li aħna nkunu nies fil-Knisja biex niġġudikaw il-ħadd ieħor, imma nkunu nies fil-Knisja li nsiru għaddejja tal-oħrajn. Id-dixxipli ta' Ġesu hawnhekk ma kinux għaddejja ta' din il-mara. Imma propri jduru għan Ġesu mhux biex jgħinha biex jeħles minna. Eħles minna għax ġejja tajjeb warajna x'gazz irid ikollok. Forsi m'għandniex il-gazz li nagħmlu din it-talba, imma forsi l-attitudni tagħna hija għar minn hekk xi drabi. Meta aħna eżistijej nagħmlu bsaten fir-roti il-min li tevanġelizza, xi kultant vera tweġġa tintaqa' ma' saċerdoti kappellani li jixtiequ jibdlu affarijiet fil-parroċċja tagħhom u l-istess nies ta' madwarhom ma jħalluhomx. L-istess nies ta' madwarhom iżommulhom jorbtulhom idejhom. Nitlob minn qalbi d-don tal-kuraġġ is-saċerdoti li ma jibżawx jaqtaw fil-laħam il-ħaj anke jekk iweġġaw in-nies għax ma nistgħux nibqgħu nixxin hekk eżistijej. Jekk hemm bżonn nweġġaw, basta nikbru mill-weġġat tagħna. Ġesu qal jien sejf ġejt inġib, jien firda ġejt inġib. U jekk hemm bżonn eżistijej biex inkunu Knisja li tqum fuq saqajja u noħorġu mir-raqda, mill-bruda li qegħdin fiha, jekk hemm bżonn irdu naqtaw fil-laħam il-ħaj. Ma nistgħux nibqgħu aktar nagħmlu kompromessi. Il-Knisja bżonn tkun Knisja awtentika li verament turi l-qawwa ta' Ġesu fi żminijietna. Però xkil qiegħed tagħmlu fil-Knisja ħafna drabi. Ix-xkil qiegħed tagħmel dawwar ħafna drabi lis-saċerdoti. Hemm bżonn eżistijej anke s-saċerdoti huma qawma fuq tagħna rabbu l-gazz u l-kuraġġ. Il-fejn bżonn jittieħdu ċerti deċiżjonijiet noħduhom. Ftakru li għandna missjoni l-kol kemm aħna xiridu naqdu quddiem dawn in-nies li bħal din il-mara qegħdin jokorbu mulejħenna lina għaliex binti għandha fiha xitan u hija madura ħafna. Għandna problemi kbar soċjali eżistijej, ma nistgħux nagħlqu għajnejna lihom u nibqgħu hemm mazzin isna l-ostriċ u nibqgħu nirrepetu kollox sena wara l-oħra ma rridu nċaqalqu niftħu ftuħ ta' xejn. Hemm bżonn maħbubin tiegħi noħorġu minn dan l-anqbut li ninsabu fih. Hemm bżonn li nqumu qawma fuq tagħna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu bil-grazzja ta' Pentekoste ġdid fil-ħajja tagħna. Iżda il-mara eżistija hija l-grazzja tal-Alla ma ċedix lanqas quddiem l-apostli quddiem dawn id-dixxipli li jippruvaw jalqu l-ħalqa. Nixtieq nagħmel appell f'dan il-mument maħbubin tiegħi jekk hemm xi ħadd li qed jisma' f'dal ħin li forsi kienu nies tal-Knisja stess li ppruvaw ibeduk minn Ġesu, nitolbok tagħtix kasom. Tħares lejn dan l-iskandlu. Jekk kienu nies tal-Knisja stess li beduk minn Ġesu, huma minn huma, għamel bħal din il-mara. Għamel bħal din il-mara illi marret tinxteħet f'riġlejn Ġesu u ma ħallitx lanqas il ta' madwaru milli jżommuha. Ibqgħu fittxuh il-Ġesu għaliex lilkom għandkom bżonnu.